Dan il-materjal mhux lakemm taqbatu tiġbru għal fatt li jinsab fil-memorja tan-nies. Il-proġett tad-Dipartiment tal-Malti fuq it-tradizzjoni orali beda fl-2016 bilan illi jiġbor il-materjal, jiddokumenta l-istudju u jistimula aktar riċerka dwar l-oralità bil-Malti. L-qasam huwa tassew vastu jinkludi ħafna affarijiet bħal ħrejjef, leġġendi, għana, ċajt, lob bil-kliem, lingwaġġ ta' snajja, l-ismijiet u postijiet u laqmijiet u wirt ieħor li jgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra bil-fom. Bħala xogħlijiet rajna li nidentifikaw ftit ir-riċerkaturi ta' qabilna s'issa x'ġabru, imbagħad iffukajna fuq dawk l-oqsma li jinħtieġu aktar riċerka jew inkella li hemm urġenza biex jinġabru. Matul is-snin għamilna diversi attivitajiet, taħdidiet u seminars minn studjużi stabbiliti u anka riċerkaturi li għadhom jibdew f'dan il-qasam. Intervistajna wkoll esperti f'dan il-qasam kif ukoll persuni li jistgħu jagħtu xhieda ħajja u wkoll iddiġitalizzajna materjal importanti ħafna qabel ma kienet se ssirlu l-ħsara. Waħda mill-inizjattivi li ħadna b'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta iddiġitalizzajna il-każett li Guido Lanfranco kien tal il-Mużew Etnografiku tal-Birgu li kienu jinkludu rokna partikolari fejn is-semmija kienu jiċċemplu fil-programm bejnietna ta' Susan Malveni fuq Radio RTK. Il-proġett kompla jiżviluppa u jsir aktar kollaborattiv. Fil-fatt apparti riċerkaturi stabbiliti li ilhom sa mill-bidu jaħdmu fuq il-proġett, dan l-aħħar ukoll għandna riċerkaturi żgħażagħ li qed jaħdmu fuq oqsma speċifiċi tal-kultura orali fost oħrajn fuq katalgu tematiku biex ikollna x-xogħol organizzat f'post wieħed. Dan l-aħħar ukoll introduċejna sensiela ta' filmati osra fuq il-mezzi soċjali li jinkludu karattri tipiċi Maltin li jagħtu eżempji mill-kultura orali biex dak li jkun jista' jieħu toma ta' x'qed infittxu u jkun jista' jipparteċipa bl-aħjar mod possibbli minn dak li jiftakar jew inkella l-imdorri jużaw.